Jum id-doluri, jum li fakkarna fil-weġġat tal-om. Weġġat tal-om palmu ma dawk ta' Jane Zammit, raġel ta' 40 sena li ilu jsofri uġigħ kbir għal dawn l-aħħar 16-il sena. Perjodu li għamlu jissilet mal-kundizzjoni tal-fibromyalgia. Pain kbir, Blair Vision. Għasna f'san qabad nsemmi, ikel xejn. L-ikel tiegħu huwa ħalib bil-cornflakes, jew xi biċċa bil-butil. Quddiem din il-fraġilità u l-mumenti ta' tbatija bina donnu rassenja ruħu. U kedda biex fil-ħodu biex umu mis-sodda dan nies iridu jagħmlu ġlieda biex tqum mis-sodda fil-ħodu. Jew irid u għasumu kapaċi jiddeskrivi x'ikun qed iħoss, iridu jagħmlu ġlieda biex iqumu. Xi tħoss Jane meta tħares lejn bina? Ma nistax niskrivi, ma nistax niskrivi kif kien hekk tan bravo ners, ndoq il-pjanu, jikteb il-kodba, ma tisar xejn ma jista' jagħmel xejn. B'dispjaċir stqarret magħna li l-akbar frustrazzjoni li l-awtoritajiet u anke t-tobba Maltin ma jirrikonoxxux din il-marda. Ma nkunx nifraħu. Għax ngħidilhom biġi l-quddies. Huwa purgatorju. Huwa purgatorju. Li taraħ jittaqqab. Ħaddu. Jien kont ngħid il-korġi nintaqab, biex intaqab. Jiena ġieli wadda bihom f'sabarra. Nafdaqt intaqbu mhix biex ifiq biex juqarlu ġieħ. Saħansitra qalet li hawn tobba li għadhom jaħsbu li l-kundizzjoni hija waħda mentali u li għalhekk tista' tiġi megħluba b'kura medika fil-moħħ. Qaltilna wkoll li sallum il-pazjenti ħarsu minn buthom il-mediċina li jkollhom bżonn u li bina ilu dipendenti fuq il-morfina għal dawn l-aħħar 10 snin. Ngħidilha cocktail jien. Forma ta' 5 affarijiet tazza mimlija valenu kuljum tittaħodha bil-fors. Hija dbatija kbira. Kif wieħed seta' jintebaħ mill-filmat, Jane tidher fuq it-televiżjoni, iżda tkellmet bit-tama li titqajjem kuxjenza akbar dwar din il-kundizzjoni. Ma tistax taqsam qalbek iżid milli taqsamha. Hija arrajat il-paċenzja, jalla ma jkun ħadd bħat-tifel tiegħi jalla l-bambinu waqqafha fuq biss.